Dan il-gvern se jara li jibqa' joffri ċertezza u sarħan il-moħħ lill-industriji importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dan fil-waqt li fl-istess ħin inkunu ġurisdizzjoni serja, reputabbli u li tipprovdi l-aħjar qafas għal dawn l-istess industriji. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela hekk kif indirizza lill-Parlament it-tnejn filgħaxija fi stqarrija ministerjali li tat rendi kont tal-ħidma tiegħu u dak li ġie diskuss waqt summit tal-Kunsill Ewropew fi Brussell. Fil-fatt Dr. Abela sostna li suġġett ewlieni li ddomina d-diskussjonijiet kien dak tal-ekonomija, hekk kif spjega li fid-diskussjoni poġġa l-qudiem 4 punti prinċipali importanti. Dak li jiġi sfruttat il-potenzjal ta' proġetti ta' interess komuni għall-Unjoni Ewropea, il-konnettività, suq ħieles li jaħdem b'mod ġust u kundizzjonijiet ekwi għan-negozji żaru medji, dan anke fl-isfond tal-isfida tal-inflazzjoni. Meta nitkellem fl-isfond ta' pajjiżna ngħid kemm huwa aktar u aktar kruċjali li nibqgħu nuru ħeffa fit-teħid tad-deċiżjonijiet u li nkunu wkoll aggressivi biex nipproteġu l-ekonomija anke fil-kuntest ta' pajjiż żgħir li ngħixu fih. Kemm irridu nibqgħu naħdmu għal tkabbir ekonomiku li huwa wieħed sostenibbli u kemm meta qed nitkellmu dwar l-ekonomija ma hemm xejn li qatt nistgħu neħduh for granted. Il-Prim Ministru kellu wkoll aħbar tajba l-pajjiżna frott il-konklużjonijiet tal-aħħar Kunsill Ewropew, konklużjoni li ssolvi l-problema ta' pajjiżi bħal Malta li għal numru ta' esportaturi foqsma importanti bħal dak tal-mediċina jaraw is-suq tagħna żejr wisq biex jissupplixxuh. Post l-oħrajn dal-pakkett jaħseb biex il-kumpaniji li jipproduċu l-mediċini jiftħu l-aċċess għal prodotti farmaceutiċi tagħhom għal pazjenti f'kull stat membru tal-Unjoni Ewropea irrispettivament mid-daqs tas-suq. U għalhekk da jfisser illi f'kuntest ta' suq żgħir bħal dak ta' pajjiżna Malta se tkun qiegħda tgawdi sew għaliex ikun mistenni li jiżdied hemmhekk l-aċċess għal mediċini għal pazjenti tagħna. Dr. Abela remarka wkoll l-importanza tal-prinċipju tas-suq ħieles għas-servizzi biex bekk jipprovdi l-opportunità li jkomplu jikbru oqsma diġitali bħal iGaming, il-gaming, is-servizzi finanzjarji u oħrajn. Fil-fatt il-Prim Ministru sostna l-bżonn li dawn ikomplu jiġu ndukrati. Stess se nkunu qegħdin nagħmlu issa u bdejna diġà u anke fix-xhur li ġejjin fid-dawl ta' sfidi internazzjonali u regolatorji illi mistennija jidħlu fis-seħħ li mhumiex żgħar fi ftit tax-xhur oħra b'ħidma mill-qrib magħhom, jiġifieri qed nitkellem mas-settur innifsu, ħanaraw kif se nibqgħu nassiguraw iċ-ċertezza lil dan is-settur, l-istabbilità u serħan il-moħħ li se nkunu ġurisdizzjoni serja, reputabbli u li tipprovdi l-aħjar qafas regolatorju għal dawn l-industriji. Dwar id-diskussjonijiet fil-Kunsill Ewropew li joqtu lin-negozji żaru medji, il-Prim Ministru ddeskrivihom bħala sinsla tal-ekonomija Maltija. Għalhekk tena l-importanza li bħala pajjiż nemmnu li l-kundizzjonijiet ikunu ekwi għal kulħadd biex il-koll igawdu mill-benefiċċju ta' suq waħdieni. F'dan kollu, kull darba se nimbuttaw bis-saħħa l quddiem dak illi nemmnu fih bħala pajjiż li huwa l-paċi, il-ġustizzja, l-ugwaljanza u l-opportunitajiet. Għax dan gvern li jaħdem bi strateġija ċara huwa x'inhu huwa s-settur u għalhekk ikompli jmexxi lil Malta u l-interessi tagħha. Grazzi.